Iċ-ċermen tal-Eni Malta l-Inġinier Ryan Fava ikkonferma quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li l-ħlas tat-taxxa tas-sisa u d-dazju fuq il-Power Station tal-Electrogas qed isiru mill-Eni Malta u mhux mill-konsorzju nnifsu. Din id-dikjarazzjoni tikkontradixxi totalment id-dikjarazzjoni li l-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana kien għamel meta wieġeb mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista Darren Karabot il fiha il-Ministru Caruana kien qal il-kuntrarju ta' dak illi kkonferma iċ-ċermen tal-Eni Malta fejn sostna illi t-taxxa titħallas propju mill-Eni Malta. L-Inġinier Fava kien l-uniku xut li xed qudiem il-PAC f'sedut oħra dwar il-kuntratt tal-Power Station tal-Electrogas illum. Matul ix-xhieda Fava tkellem ukoll dwar il-heat rates li tkellem fuqhom lura f'Settembru l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat quddiem l-istess kumitat. U insista li l-Eni Malta m'għandix fid-dispożizzjoni tagħha l-actual heat rates dan minkejja li fil-bidu Ottubru l-istess Ryan Fava kien qal lill-kumitat li kien ser jibatilhom il-figuri. Aktar kmieni u stess insista li l-heat rates ma setgħux ikunu 7% bħalma qal fix-xhieda l-istess Joseph Muscat. Intant tal-darb'oħra Ryan Fava kontradixxa x-xhieda ta' Muscat meta saħaq li l-Eni Malta m'għamlet l-ebda savings mid-differenzi tal-heat rate. Dan minkejja li Joseph Muscat sostna li skont il-kalkoli tiegħu l-Eni Malta għamlet $2.2 miljun Amerikan f'savings. Il-PAC kien presedut mid-Deputat Nazzjonalista Darren Karabot u għall-Oppożizzjoni ipparteċipaw id-Deputati Nazzjonalisti Robert Kutajjar u Graham Bencini. Kumitat aġġorna għal-ġimgħa d-dieħla.